Malta toffri ambjent partikolari. Hija gżira żgħira mdawra bil-baħar u b'ambjent marittimu li ma ssibux f'pajjiżi oħrajn. Iċ-ċerman tal-Fondazzjoni għall-Innovazzjoni u Riċerka Brajna Zoppardi qal li dawn huma fatturi li jsaħħu l-attrazzjoni tal-arċipelagu Malti għal proġetti ta' riċerka. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tnieda proġett ieħor li ser jippromovi riċerka fit-teknoloġija marittima f'Malta, l-Inġinier Zoppardi spjega li l-Fondazzjoni ser tagħmel riċerka fuq l-enerġija tal-mewġ, is-sistemi ta' trasferiment tad-dawl għal vetturi fil-baħar u l-laboratorju ħaj għal portijiet li jippermettu monitoraġġ f'ħin reali. Għall-lan tal-proġettu li joffri soluzzjonijiet biex titnaqqas id-dipendenza fuq il-fuels li jwassal kwalità ta' arja aħjar u ambjent iżjed nadif. Ħajkabru l-kapaċitajiet għaliex pubblikazzjonijiet akademiċi u anka data li nistgħu nixxerjawha. Daw l-istudju ħaj kontribwixxu għal potenzjal tal-mewġ, for example, mal-Gżejjer Maltin, li aħna naraw kull tip ta' teknoloġija li teżisti u anka dik li tista' tkun inkorporata ma' strutturi differenti fil-baħar tagħna. Ma' TVM News l-Inġinier Zoppardi qal li dawn il-proġetti jistgħu waslu wkoll għal ħolqien ta' impjiegi ta' kwalità fis-settur tal-enerġija rinnovabbli. Spjega li l-enerġija mill-mewġ hija riżorsa li mhijiex tiġi sfruttata u li għandha l-potenzjal li tipproduċi sa 10% tad-domanda dinjija l-enerġija. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppardi Tanti qal li dawn il-proġetti huma importanti minħabba li l-baħar mhuwiex biss parti mill-wirt tagħna iżda huwa essenzjali għal ġejjieni huwa sors ta' enerġija sostenibbli, tkabbir ekonomiku u konservazzjoni ambjentali.